Fil-ħarġa tagħha tal-ħadd il-kulħadd irrapportat li mindu beda jopera l-Helpline Nazzjonali ġdid ix-xahar li għadda fuq in-numru 1400 saru iżjed minn 1000 telefonata fil-waqt li sa nofs Lulju l-ammont ta' telefonati irdoppja. Fl-aħħar ta' Mejju li għadda il-Gvern nida l-linja speċjalizzata 1400 bilan li l-pazjent li jċempel għall-emerġenza jingħata direzzjoni dwar fejn għandu jirrikorri għal kura meħtieġa. Dan sabiex tittaffa l-pressjoni fuq id-Dipartiment tal-Emerġenza f'Mater Dei biex kemm jista' jkun pazjenti li m'għandhomx bżonn attenzjoni medika immedjata ma jfixklux każijiet li huma aktar ta' emerġenza u serji. Fit-tnedija l-Ministru għas-Saħħa Ġew Etjenna Bela saħaq li bejn wieħed u ieħor 50 persuna kuljum jistgħu ma jkollhomx bżonn imorru l-emerġenza tal-Isptar Mater Dei għax jistgħu jinqdew mod ieħor. Ġie rrappurtat ukoll li dan is-servizz diġà beda jilħaq il-miri prinċipali tiegħu tant li madwar 25% tal-pazjenti ġew riferuti fi sptarijiet privati u 15% tal-pazjenti ingħataw servizz miċ-ċentri tas-saħħa. Dan il-proġett beda fil-bidu ta' din is-sena meta professjonisti minn Mater Dei bdew jirreferu pazjenti għall-isptarijiet privati sabiex jinqdew f'inqas ħin. It-tieni fażi tal-proġett rat tobba tal-familja jagħmlu użu minn dan in-numru u jiġu gwidati fejn l-aħjar jirreferu l-pazjenti tagħhom. Ġie nnotat ukoll li f'każ li persuna ċempel il-Helpline 1400 u jkun każ ta' emerġenza din it-telefonata tiġi mogħdija lid-Dipartiment tal-Emerġenza. Sa dan it-tant minn din il-ġimgħa stess il-qasam tas-saħħa kompla jissaħħaħ permezz tal-ftuħ taċ-Ċentru Reġjonali tas-Saħħa Ċensu Mowran li beda jilqa' l-ewwel pazjenti għas-servizzi kliniċi tal-outpatient.